Il-Partit Nazzjonalista huwa partit illi jimportaħ anke mill-annimali u jimportaħ mill-annimali għax il-ġest li inti tagħtikas lill-annimali tiegħek fis-soċjetà tfisser ġest ta' maturità tas-soċjetà. Huwa b'din il-politika li Adrian Delia lest imexxi l-Partit Nazzjonalista kif ħabbar waqt żjara li għamel lill-laqdiet li jaħdmu mal-annimali f'Nowa Sark. Żjara bħala parti mill-attivitajiet li l-Partit Nazzjonalista qed jorganizza fil-ġimgħa tal-Indipendenza. Jakkumpanja l-Kap tal-Partit matul din iż-żjara kien hemm id-deputat Robert Kutajjar. Adrian Delia ħeġġeġ biex laqdiet li jaħdmu l-ħarsien u favur id-drittijiet tal-annimali għandhom jingħataw l-għajnuna kollha possibbli u dan permezz ta' iżjed fondi, kif spjegaw magħna volontiera f'dan is-santwarju. Għandna bżonn għajnuna kbira ħafna. Aħna raf li kull sena nonfqu għandna bżonn mal-25,000 euro u għandna ħafna dejn x'inħallsu. Għandna dejn l-Malta, l-Water Services, ma' veterinari, il-min jissoplajja l-ikel, għandna ħafna flus nagħtu. Adrian Delia saħħa li l-gvern għandu juri li verament għandu għal-qalbu l-annimali bis-serjetà u jsaħħaħ l-għajnuna l-finanzjament lil dawn l-qdiet. Programmi minn tal-gvern ta' neutering li jridu jsiru hija fundamentali, imma rridu wkoll noħolqu kuxjenza li ma jistax ikollna biss il-volontiera l-pubbliku funding li ġej mill-privat biex iżomm postijiet bħal daw. Naħseb illi wasal iż-żmien li pajjiżna jkollu struttura wkoll li l-annimali tagħna wara li jkunu pratikament intremew barra ma jistgħux jitħallew hekk għax inkella nkunu qed nuru lis-soċjetà tagħna verament ma tagħtix każ laqqas lill-annimali tagħna. Huwa qal li grazzi għal proposta tal-Partit Nazzjonalista mresqa fir-riforma tal-Kunsilli Lokali, kull kunsill hemm kunsilli responsabbli mill-ħarsien tal-annimali u kien grazzi għall-oppożizzjoni li f'pajjiżna twaqfu milli jiġu organizzati tlielaq bil-klieb. F'messaġġ li għadda Fabio Karwana talab biex il-Maltin u l-Awċin li jġibu annimali domestiċi ma jabbandunawhomx jew jaħqruhom. Kull min għandu klieb jinnuter jom. Għax il-problema qiegħda li ħafna klieb mhumiex nutert, l-influx ta' puppies li qed nirċievu hija beyond comprehension. Il-Kap tal-Partit Nazzjonalista wieħed li se jagħmel l-ambjent priorità, mod speċjali l-annimali u l-ħarsien tad-drittijiet tagħhom.